L-2018 kienet id-9 sena konsekuttiva li fiha nkiser ir-rekord ta' passiġġieri li għaddew mit-terminal tal-ajruport. Fil-fatt, is-sena li għaddiet, il-miljun Malti laqa aktar minn 6 miljun u 800,000 passiġġier. It-tħul totali tal-ajruport qabeż 92 miljun euro, fil-waqt li sar l-rekord ta' aktar minn 30 miljun. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-ajruport kien irrimarkat li l-aktar xahar biżel għall-ajruport Malti s-sena li għaddiet kien Awwissu u l-inqas Jannar. Madankollu kull xahar fl-2018 irreġistra żieda meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-5 linji ta' ajru li ġerew l-aktar passiġġieri s-sena l-oħra kienu Ryanair, l-Air Malta, l-EasyJet, il-Wizz Air u l-Lufthansa. L-aktar suq popolari baqa' Renju Unit u jsegwuh l-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja, rispettivament. Minkejja li kiseb dawn iċ-ċifri rekord fil-waqt li żamm servizz tal-ogħla livell, l-ajruport Malti jinsab għaddej bi proġetti multimiljonarji biex ikomplu jtejbu l-esperjenza tal-passiġġieri. Fost oħrajn qed jinbena parkeġġ ġdid li jasa' 1300 karozza. Qed jinħoloq ukoll spazju għall-installazzjoni ta' aktar pannelli fotovoltaiċi. B'dan kollu fl-isfond l-ajruport għandu tbassir ambizzjuż l-2019 bil-mira tkun li din is-sena il-mitjar jilqa' fih 7 miljuni u 200,000 passiġġier. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.